Tfajla ta' 21 sena residenti San Ġwann issofri feriti gravi wara inċident Qormi. L-inċident seħħ għall-ħabta tal-11:30 ta' filgħaxija fl-inħawi magħrufa bħala Għar Ħanżir il-Kbir. Fl-istqarrija l-pulizija qalu li l-inċident seħħ wara li vettura tat-tip Mitsubishi L200 spiċċat waqgħet fil-wied. Il-karozza kienet qed tinstaq minn żagħżugħ ta' 23 sena residenti il-Mosta fejn tilef il-kontroll tal-vettura. Miegħu kellu żagħżugħ ieħor ta' 22 sena residenti il-Munxar u żewġ tfajliet oħra ta' 21 sena residenti l-Klin u San Ġwann. Minħabba sitwazzjoni ssejħu wkoll membri tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll tim mediku fejn marru mill-ewwel fuq il-post biex jassistu lill-vittmi. Iż-żewġ tfajliet ittieħdu lill-isptar Mater Dei sabiex jingħataw il-kura meħtieġa. Aktar tard it-tfajla li toqgħod il-Klin ġiet iċċertifikata li ma sofrit l-ebda feriti. Iżda tfajla minn San Ġwann ġiet iċċertifikata li qed issofri feriti ta' natura gravi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin.